Illum wara nofsinhar 17 il-persuna telqu lejn Istanbul, it-Turkija, biex wara minn hemm jibqgħu sejrin lejn it-Tanzanija biex jibdew l-isfida tat-tlajja tal-muntanja ta' Kilimanġaro. Dan qed jagħmluh bl-għajnuna tal-Moviment Ġesu Missjonarju fil-Proxmu. Ħadda l-kummenti ta' wieħed miż-żgħażagħ li se jagħmel din l-isfida fej David Xkembri għalinna il-għalis se jwettqu din l-isfida. Qed niġbru l-fondi biex nibnu skola ġewwa l-Etjopja. Din l-iskola hija ġo Sorsa. David għalinna wkoll kemm se jdum il-vjaġġ tagħhom. Aħna l-mawra kollha hija tinżilqu millum u naslu lura Malta fl-20 ta' Jannar, però l-muntanja per se nibdew fit-30 ta' Diċembru u nilħqu s-summit presso poco għal 5 ta' Jannar. Huwa kompla jgħidilna dwar l-andament tal-ġbir tad-donazzjonijiet. Qed niġbru 70,000 euro biex inħallsu l-iskola mill-bidu sal-aħħar. Sissa ġbarna 65,000 euro, fadlinna l-aħħar 5,000. F'dal-punt nħeġġu l-poplu Malti għawċi biex jgħinna. Ħadna wkoll il-kummenti ta' Dun George Grima, assis li qed jgħin għall-bini tal-iskola fl-Etjopja. Huwa spjegalna aktar dwar l-isfidi li se jkunu qed jaffaċċjaw. Hemm sfida oħra li wkoll jirbħuha li nagħtu l-edukazzjoni lil tfal ġewwa raħal li s'issa għadhom qatt ma kien hemm edukazzjoni għalihom. Ir-raħal ta' Sorsa li fih madwar 25 sa 28 elf persuna, dawn qatt ma kellhom lapis f'idejhom biċċa karta biex jikbu. Dun George qal li jekk tinbena l-iskola, it-tfal tar-raħal ta' Sorsa wkoll se jkollhom sfida qawwija qudiemhom. Għadan it-tfal minn jkunu żgħar isiru dejjem skjavi, tifel twil biex kun skjaf. Għalhekk issa meta tibda din l-iskola jkunu obbligati li l-ġenituri wara nedukaw qegħdin diġà nedukaw biex jiġu l-iskola. Allura sfida fuq sfida. Dun George Grima qal li huwa jemmen li din l-isfida se tkun waħda ta' suċċess u li l-iskola ġdida se tkun pass enormi l qudiem għall-edukazzjoni f'Sorsa. Ħadna l-kummenti wkoll tal-Jen Bartolo u Matthew Camilleri fej għalunna xi preparaw u xħadu magħhom biex iwettqu il-Kilimanġaro Challenge. Xtrajna backpacks apposta, water bladders jgħidulhom, jidħlu fil-basket tagħna minflok toqgħod toħroġ il-bottles tal-ilma, jkollok pipe għaddej u ġast tixrob minnu. Xtrajna trekking poles ukoll, peress li ħankunu tilajna l-ħinijiet twal ituna tefa'. Xtrajna trekking boots apposta, xtrajna ġgiget apposta li huma waterproof, xtrajna l-jiet ukoll vera ħoxnin. Li Jen madanakollu għaltinna li biex teleb din l-isfida hija ħadet magħha xi ħaġa li żgur settija l-enerġija. Għandi ħafna ħelu.